Kien fil-11 ta' Lulju l-eks kummissarju John Dalli kien informat b'ittra mid-direttur tal-Uffiċċju ta' kontra l-Frodi tal-Unjoni Ewropea l-Olaf, Giovanni Kessler, illi kien qed jiġi investigat. Uffiċjali tal-Olaf iltaqgħu ma' John Dalli b'mod personali darbtejn f'Lulju f'Settembru u kienu interrogati persuni oħra kemm fi Brussell u kif ukoll f'Malta. L-uffiċċju tal-eks kummissarju qal li minn dawn il-laqgħat u interrogazzjonijiet ma nstab xejn kontra John Dalli. L-istess uffiċċju rimarka kif imbagħad fil-11 Ottubru il-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso talab li jiltaqa' mal-eks kummissarju John Dalli. Kien irrimarkati li dan ifisser li Barroso talab li jiltaqa' ma' John Dalli 4 ijiem qabel ma kellu fidejh ir-rapport tal-investigazzjoni li sar fil-konfront tal-istess Dalli mill-Olaf. Il-verżjoni tal-uffiċċju ta' John Dalli hija li fil-laqgħa il-President tal-Kummissjoni Ewropea wara li qara l-konklużjonijiet tar-rapport tal l-eks kummissarju Ewropew 45 minuta ċans biex jirreżenja u ntqallilu illi jekk ma kienx ser jagħmel dan kien ser jitkeċċa. Dalli jirrimarka li minkejja li kien qed jiġi investigat qatt ma ntalab jagħti reazzjoni għal konklużjoni tar-rapport tal-Olaf u li fl-istess ħin ir-rapport ma kien fih ebda akkuża anzi jikkonferma l-innoċenza tiegħu. L-istqarrija semmi kif dawk li jridu li d-direttiva tat-tabak illi kellha tidħol fis-seħħ nhar it-tnejn tkun posposta jew kanċellata setgħu jippruvaw idaħħlu f'xibka lil John Dalli.